Billan li l-ħaddiema kollha fis-settur tal-kostruzzjoni jkunu kwalifikati tnediet l-Skills Card mezz ta' identifikazzjoni ta' ħiliet li se jserraħ ukoll moħħ il-konsumatur li meta jfittex servizz se jkun jaf li qed jieħdu mingħand min hu mħarreġ u tas-sena f'xogħlu. Nadeta Zoppardi mill-Kunsill Konsultattiv għall-Industrija tal-Bini fistret kif din hija kard li se ġġibna fl-istess livell ma' pajjiżi oħra. Kienu jiġu diskussi ħafna kemm hemm bżonn ta' ħaddiema li huma mħarġa iktar f'dan is-settur. Imbagħad minn hemmhekk imxejna bdejna naraw x'jagħmlu pajjiżi oħra u sibna li kwalunkwe pajjiż fid-dinja kważi għandu din il-sistema ta' skill card barra aħna u Ċipru. Matul din is-sena l-Skills Card ser tinħareġ għal bajjada, kaħala, assistant electricians u plumbers. Fi żmien 5 snin is-snajja kollha u anki professjonisti fil-qasam tal-kostruzzjoni se jkollhom din it-tip ta' card, inkluż il-periti u l-ġeoloġisti. Irrid iġib ittra ta' referenza mingħand min qed iħadmu li huwa kwalifikat f'dan ix-xogħol, jagħmel kors bażiku ta' health and safety għax l-skill card hija abbinata ma' safety card illi dawk li ħadd ingħatulhom il-skill card ikunu għamlu kors qasir fil-health and safety. Mbagħad jagħmel skills assessment jekk ikun u bniedem impjegat diġà għandu s-sena nibagħtuh jagħmel trade test huwa assessment li tisi u eventwalment nagħtalu l-kard. Oqsma oħra f'pajjiżna qed jitħajru jintroduċu din l-Skills Card ukoll biex bekk il-konsumaturi jkunu jafu li l-ħaddiema għandhom l-għarfien u l-kwalifiki neċessarji. Dan jirriżulta f'aktar negozju u relazzjonijiet aħjar bejn il-konsumaturi u l-entitajiet li jimpjegaw dawn il-ħaddiema. Setturi oħra jitħajru wkoll, settur diġà bagħtu għalina fil-fatt biex nigwidawhom ukoll. Intoġbot l-idea u eventwalment ħadd tidħol f'kull settur din l-iskema tal-skill card. Waqt it-tnedija ta' din l-Skills Card il-Ministru għax-xogħol Evarist Bartolo u dik għad-Dialogu Soċjali Elena Dalli innutaw kif din hija wegħda oħra mwettqa wara proċess twil ta' konsultazzjoni.